In-nanna ta' student li tlieta ħebbet għal kap tal-iskola primarja fil-Birgu tresqet il-qorti akkużata li f'temp ta' 10 minuti ħebbet u kkaġunat ġrieħi ħfief lil kap tal-iskola u li kisret il-paċi pubblika. In-nanna għandha 47 sena u ammettiet u weħlet multa ta' 4,000 euro sentenza sospiża. L-avukat Jason Grima fisem l-imputata talab skuża u apoloġija formali għall-aġir tagħha u fid-dawl ta' din l-apoloġija ammettit l-akkużi miġjuba kontra tagħha. Fl-awla l-akkużata qalet nammetti għax naf li żbaljajt. L-avukat Marushka De Bono għal parti ċivili talbet li tinħareġ ordni ta' protezzjoni favur il-kap tal-iskola. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Monika Vella sabet li l-akkużata ħatja kundannata għal 6 xhur ħabs sospiżi għal 2 snin. Il-qorti ordnat ukoll il-ħruġ ta' ordni ta' protezzjoni favur il-kap tal-iskola għal 2 snin u ordnat li l-akkużata ma tidħolx aktar il-ġewwa mix-xadba ta' barra tal-iskola sabiex tiġbor it-tfal. Il-qorti kkundannata wkoll għal multa ta' 4,000 euro u ordnat divjet fuq isem u dettalji personali tal-akkużata. Il-kap tal-iskola Lorna Xkembri it-tlieta ngħatat il-kura l-isptar minħabba ġrieħu x-xokk li kellha fuqha kawża tal-aggressjoni. Fuq Facebook it-tlieta filgħaxija il-kap tal-iskola kitbet li kienet għadha taħt ċokk u muġuha. Żiedet tgħid li għadha ma tafx x'ġara eżatt waqt li ringrazzjat lil kull min wara solidarjetà magħha.